F'konferenza tal-ahbarijiet fid-Dar Ċentrali, Lawrence Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista għandu slogan li jitkellem waħdu. Il-messaġġ politiku tal-logo tagħna jitkellem waħdu. Fl-slogan tiegħu il-Partit Nazzjonalista jagħti importanza kbira ħafna lil-qasam tas-saħħa. Iżda meta One News wara li l-Prim Ministru ritratti tas-sitwazzjoni ferja fl-emerġenza b'numru ta' anzjani fuq l-istretchers huwa wieġeb dan il-mod. Qudiem sitwazzjonijiet bħal dawn kemm ħossu komdu li qed tippreżenta ruħek issa b'din l-slogan fost l-oħrajn għall-qasam tas-saħħa. Inħossni komdu żgur mela, komdu fis-sens li jien nirrappreżenta partit li il-pajjiżna sptar bl-aqwa equipment possibbli. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet iddominata minn ton ta' ftaħir min-naħa ta' Lawrence Gonzi fejn minkejja li fl-aħħar 8 xhur żdied il-qatt għal xahar wieħed wara l-ieħor għall il-qasam tax-xogħol u ċertifikat ieħor għall-Partit Nazzjonalista. U jekk xi ħadd irid ċertifikat ta' jekk il-politika taħdimx jew inkella le, dan hu ċertifikat u isbaħ minnu m'hemmx. F'mument minnhom Lawrence Gonzi saħansitra wasal biex iddikjara li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern bena skola kuljum f'din il-leġislatura. Stajna nibnu skola ġdida kuljum. Stajna ninvestu f'kampus skola ġdida fis-sena. Gonzi għalli fl-aħħar 5 snin pajjiżna giseb dawk li skont huwa huma riżultati eċċellenti u li jitkellmu waħedhom. Jumejn wara li sar magħruf li Herman Schiavone mhux ser jitħalla jikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista minkejja li tqabbad minn Lawrence Gonzi nnifsu biex itur il-familji tal-5 distret, Lawrence Gonzi ftaħar li l-Partit Nazzjonalista jemmen fid-diversità. Bħalma wasalna sal-lum. Wasalna sal-lum għax aħna nemmnu fid-diversità. Diversità għall-Partit Nazzjonalista kienet għadha u tiqpa l-ingredjent ewlieni li bis-saħħa tiegħu jkun jista' jfassar il-politika tiegħu. Mistoqsi jikkummenta fuq il-fatt li daħal lill-pajjiżna fl-itwal kampanja elettorali sa mill-1987, Lawrence Gonzi qal li kieku rid seta' baqa' fil-poter sa April. L-itwal kampanja elettorali, il-verità stajt mort f'April. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Austin Gatt li iżda baqa' mistoħbi mill-kameras. Meta kien mistoqsi dwar l-involviment tal-istess Gatt u anke tal-eks ambaxxatur Richard Cachia Caruana f'din il-kampanja elettorali, Lawrence Gonzi wieġeb hekk. Dwar il-personaġġi li semmejt, kull wieħed minnhom għandu rwol partikolari, minix beħsibni noqgħod nagħti spjegazzjonijiet ta' kull persuna x'tagħmel il-Partit